Splużjoni ta' karozza permezz ta' bomba ħallit Furjanis jissielet għal ħajtu. Ir-raġel mill-qut huwa Romeo Bone, persuna ferm magħrufa mal-pulizija. Il-ħin kien l-10:09 ta' filgħodu meta kollox kien jidher għaddej normali fi triq il-Marina, triq traffikuża ferm, fl-imsida. F'ħin bla waqt hekk kif Bone kien wieqaf wara serbut karozzi jistenna biex jeqilbu traffic lights, il-karozza tiegħu splodiet, ħadet in-nar u deret daħna sewda kbira. Bone ingħata l-ewwel għajnuna fuq il-post minn membri tal-pulizija li ħarġu mill-assa tal-pulizija li tinsab ftit metri l-bogħod. U stema jgħajja tal-għajnuna u nħareġ minn pulizija li kellu jinżal flok tal-uniformi biex jikkontrolla xi demm li beda jitlef Bone. Ftit tal-ħin wara bdew jaslu l-ambulanzi li ħadu lil Bone l-isptar peress li sofra ħruq estensiv u tilef partit minn ġismu fosthom saqajh it-tnejn. Żewġ persuni oħra li nsertaw qed jistennew tal-linja wkoll intlaqtu mill-ħadit li tar. Dawn il-persuni u mara oħra li sofrit minn xokk wara li rat l-esplużjoni sseħħ qudiemha ittieħdu l-isptar għall-kura. Fil-ħin tal-inċident fl-imsida spikkaw xejni ta' paniku, persuni li tkellmu magħna spjegaw dak li semgħu u raw qudiemhom. Il-ħoss kien qawwi ħafna, smajtu minn fuq il-bejt noqgħu fuq jiena. Rieda kważi trijat fl-art bil-ħoss li jagħmel. Tal-biża' bil-forsu. Eżak fil-gwerra. Was at home with my friend and like suddenly we heard like an explosion, like boom, and to be honest I knew that it was an explosion, but my friend he told me like maybe a building fell down or something, but I told him like no, this is not a building fell down, this is a real explosion. Fimni, teżiża. Isu sploda tank tal-gas. Kawża tal-esplużjoni nħolqot konġezzjoni ta' traffiku. Intant il-pulizija fetħet inkjesta taħt is-supervizjoni tal-maġistrat Natasha Galja Xiberras. Romeo Bone huwa magħruf sew mal-pulizija fejn ismu huwa marbut ma' ċriki kriminali. Bone li qatta xi żmien il-ħabs fi sqallija fuq traffikar ta' droga kemm il-darba ma nstabx ħati fuq każijiet serji minħabba nuqqas ta' provi. Huwa saħansitra kien implikat fuq pjan ta' qtil ta' pulizija u ismu semma fil-każ ta' qtil tan-negozjant Joe Baldacchino. Fil-karozza ta' Bone kienet instabet karta bin-numru ta' reġistrazzjoni tal-karozza ta' Baldacchino li nqatel f'Diċembru ta' 6 snin ilu. Dan huwa t-tieni każ ta' karozza bomba din is-sena hekk kif fid-29 ta' Jannar Victor Calleja magħruf bħala Iċċipi inqatel f'karozza bomba ftit pass il bogħod mill-uffiċċju ċentrali tal-posta f'Ħal Qormi.